il-lejla tajba. Bi pjaċir kbir il-lejla se nilqgħu magħna live f'Xarabank lill-istilla internazzjonali Emma Muscat. Min wara amici, Xarabank huwa l-ewwel programm ta' Emma. Dan huwa l-ewwel programm li Emma se tidher fuq. Allura din l-esklusività għalina hija ta' onur akbar. Emma Muscat diġà qiegħda hawnhekk backstage jekk ma daħlitx għadha dieħla issa fejn hawn mijiet ta' fans li ġew apposta biex jiltaqgħu magħha u jixtiequ jieħdu ritratti tiffirmalhom u jtu anke bukketti tal-fjuri hawnhekk fil-kamra ta' warajja din hija l-audio room għaw il-mama, il-papa tagħha huwa li wkoll se jkunu magħha fuq is-sufan. Minn hawn ftit ieħor x'in jibda Xarabank lil Emma se nuru anke filmati ta' dak li ġara f'Amici u se nistaqsuha kif ħassitha f'mumenti diffiċli f'dik id-dar, fuq Carmen, fuq Bjondo, fuq meta nqala Bjondo, fuq meta inqaleti, x'ġara wara l-inqaleti. Imbagħad għandna l-filmati esklusivi ta' meta aħna morna niltaqgħu magħha l-Italja ġejja lura Malta mal-papa tagħha. Dakinhar niftakar mort Malta malajr mort l-Italja, mhux Malta malajr jiena, iltqajt magħha mal-papa tagħha hemmhekk kienet għadha riqda u ġejna lura flimkien rajthom ippakjaw insomma nurukom kollox. Illejla wkoll nurukom filmati ta' meta Emma kienet għadha vera żgħira filmati l-qassima tafu illi se nurhom. Illejla wkoll Emma Muscat se tkanta live għal din l-udjenza li għandna magħna udjenza meraviljuża. Waħda mill-awdjenzi li kellna f'Xarabank ta' din is-sena. Hemmhekk qegħdin taraw lil Emma. Hawnhekk magħna għandna lid-DJ u mudella rebbieħa ta' Miss Universe Malta u Britain's Next Top Model Tiffany Pisani. Magħna wkoll l-artist Mark Schembri. Aħna qegħdin hawnhekk. Issa jonqos biss intom li tarawna minn fuq it-television illi seguna fuq Facebook għamlu like fuq il-paġna ta' Facebook fejn se nkunu qegħdin intellgħu filmati esklusivi ta' dak li qed jiġri wara l-kwinti. U min jagħmel like fuq il-page ta' Xarabank għandu ċans li jirbaħ dan ir-robot illi ingħaddaf lek id-dar. Ibqgħu hemm aħna niġu lura ftit ieħor.